Il-Vuċi tiegħek tista teħilsek, kampanja ta' sittax-il ġurnata fuq għarfien u kuxjenza dwar il-vjolenza domestika. Din il-kampanja ġiet imnedija minn Mart il-Prim Ministru Dr. Lydia Abela beżwid it-torri ta' Kort f'San Pawl il-Baħar. Dr. Abela qalet li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena resqu għall-għajnuna 1917 persuna. Jiena nemmen li l-sfida tal-vjolenza domestika mhix sfida individwali, mhix sfida ta' persuna, imma hija sfida tas-soċjetà kollha kemm hi, għaliex nemmen li kulħadd għandu dritt, kull persuna, kull Malti, kull tifel u tifla, kull żagħżugħ u żagħżugħa, kull mara u raġel għandhom dritt illi jgħixu ħajja tranquilla, jgħixu f'relazzjoni ma' persuna li tħobb, jħobbu u li jħobbhom lura u li jilħqu l-aspirazzjonijiet kollha tagħhom. Il-Kummissarju fuq il-Vjolenza Domestika Audrey Friġġieri qalet li aħna l-umani nistgħu nitkellmu u l-vuċi tagħna hija importanti biex naqsmu l-esperjenzi tagħna. Ħafna nies min ikun għaddej minn daw it-tip ta' problemi, isibha diffiċli ħafna biex ilissen dak li jkun għaddej biex jagħti vuċi lil dak is-sofferenzi li jkun għaddej minnhom. Però sa frattant hija l-vuċi propju li tista' teħlishom mill-jasar li tista' tagħmel id-differenza. Il-Ministru għall-ugwaljanza qal kif minkejja dan iż-żmien kollu ta' għarfien dwar is-suġġett xorta hemm bżonn li jkun hemm bidla fil-mentalità tal-passat. Din nixandru numru ta' filmati li huma filmati narrattivi ġifieri li jirrakkontaw esperjenza mill-persuni li soffrew il-vjolenza domestika li għandha lan li tħeġġeġ nies oħrajn illi jieħdu azzjoni u jitkellmu. Il-Ministru għat-Turiżmu Bartolo qal kif 4 torrijiet madwar pajjiżna se jinxtelu bil-kulur oranġo sabiex torrijiet li ntużaw mill-ħakkiema issa jwasslu messaġġ. Lan tagħna huwa dak illi ngħinu u nagħtu vuċi lil dawn in-nies vulnerabbli. U għalhekk dawn it-torrijiet mixewla qegħdin ikomplu jagħtu l-kuraġġ lil dawk kollha illi għandhom bżonn ifittxu l-għajnuna. Fuq kollox l-appell jibqa' wieħed li dawk li għandhom bżonn għajnuna jċemplu fuq in-numru 179.